li huma Musulmani li llum ukoll inaqdu magħna biex jiġu hawnhekk u jagħtu sema u dan hu s-sabiħ. Dak hu sabiħ li Malta ikun kulħadd maqut u naċċettaw il-kulħadd għaliex għarhom illum ġew hawnhekk magħna. Għalfejn ġejtu hawnhekk għajdilna naqra. Għax ġejna illum hija ġurnata tal-festa ta' ġenerożità u il-komunità Aħmadija Musulmana temmen ħafna fejn tidħol l-umanità għax nemnu li jekk inħobbu il-mulej huwa importanti li nħobbu il-proxmu wkoll għax jgħidu wieħed mill-mexxej tagħna qal li jekk tħobb l-arti għandek tħobb l-artist u jekk tħobb l-artist għandek tħobb l-arti tiegħu. Jiġifieri jekk inħobbu il-mulej ma jistax ikun ma nħobbux l-umanità li hija arti tal-artist veru li huwa l-mulej tagħna. U ġejna u mhux ġejna level darba kull sena niġu għax ukoll dan il-programm huwa level programm ta' sena kull sena u issa huwa saret parti mill-programmi tal-Komunità Aħmadija Musulmana. Niġu najnu fejn nistgħu nagħtu daqatid u anke mill-komunità tagħna nservu l-ikel lill-volontira kollha li jaħdmu matul din il-maratona għax nemnu li jekk tajn lil ħaddieħor huwa importanti inti tajn lilek innifsek. Il-mexej tal-Komunità Aħmadija Musulmana qal li uru ħanina lejn dawk li huma fl-art sabiex il-mulej li huwa fis-sema juri ħanina lejkum. U l-motto tal-Komunità Aħmadija huwa dejjem li imħabba għal kulħadd mibeda għal ħadd. U ġejna u ġibna dik l-imħabba u għal-btajba għal-residenti kollha ta' dar tal-Providenza u nappella lil kulħadd li jarana li jagħmlu parti jagħtu kemm jistgħu għax din hija kawża nobli ħafna għax hija xi ħaġa sabiħa meta l-bniedem jagħti iħoss ħafna sodisfazzjon, paċi ġo qalbu u ma jistax ikun l-aħjar festa meta nibdu is-sena l-ġdida. U minn dan il-messaġġ li ejju namlu fl-imkien namlu din il-programm bil-lisba u mill-aħjar u b'dan il-messaġġ naguralkom il-festi tajba. Grazzi ħafna, proset tassew, messaġġ verament sabiħ u iktar nies jekk intkom ejjew inaqdu magħna għamlu bħal-bib tagħna wkoll int minn int tal-imkulurin tal-ima partit int minn kollox għaliex illum hija il-festa ta' Maltin flimkien illi il-qalb tal-Maltin ukoll turi dik is-solidarjetà f'din id-dar sabiħa tad-dar tal-Providenza. Ivan, tajjeb li naraw ukoll għal min qegħdin niġbru, kultant kien aħna qegħdin nurukom filmati ta' residenti differenti sabiex intom ukoll li qegħdin tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom tkunu tafu għand min sejrin dawn il-flus. Naraw dan il-filmat waqt li qegħdin taraw inħeġġiġkom illi ħatibqgħu taraw in-numri tat-telefon fuq l-iskreens tagħkom u tkomplu tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom.